In-negozjant Yorgen Fenech se jingħata l-police bail skont il-liġi minħabba l-kundizzjoni medika tiegħu. Fi stqarrija s-Sibt filgħaxija l-pulizija qalet li se tagħti l-police bail lil Fenech wara li dan għamel xi ħin l-isptar u fuq prattika normali tal-isptar huwa mhux se jkun f'pożizzjoni li jkompli jiġi interrogat għal 24 siegħa li ġejjin. Huwa se jkollu sigurtà stretta tal-pulizija. Il-pulizija ġiet infurmata wkoll li din hija prattika normali tal-isptar wara li l-pazjent jingħata t-tip ta' kura li jingħata Fenech. Matul il-jum tas-Sibt il-pulizija kompli għaddejja bl-interrogazzjonijiet ma' Fenech b'rabta mal-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia. Iżda waqt l-interrogazzjoni huwa ilmenta li qed iħoss uġigħ u talab li jiġi investat. Fuq rakkomandazzjoni tat-tabib għal ħabta ta' nofsinhar huwa ttieħed l-isptar Mater Dei. Mad-dawra tal-isptar Mater Dei spikkat is-sigurtà stretta waqt li kienu qed isirulu testijiet mediċi. Fenech ġie rilaxxat mill-isptar għal ħabta tal-5:30 ta' wara nofsinhar. Ġie rrappurtat ukoll li waqt l-investigazzjoni Yorgen Fenech talab għal maħfra preżidenzjali. Minkejja li Fenech ittieħed l-isptar dan ma waqafx l-investigaturi milli jkomplu bl-investigazzjonijiet. Fil-fatt l-investigaturi użaw il-ħin sabiex ikomplu l-interrogazzjoni tagħhom mas-suspettat middleman, raġel ta' 41 sena. Dawn is-sigħat ta' investigazzjoni qed ikunu meqjusa bħala kruċjali għall-investigaturi li baqgħu għaddejjin b'ħidma intensiva sabiex jiġbru l-evidenza kollha meħtieġa. Is-suspettat middleman sa tkellem biss mal-investigaturi li qed jiġbru l-evidenza taħt il-kappa tal-inkjesta. Dan minkejja li għadha m'għaddiet l-ebda informazzjoni lill-ebda maġistrat. Fenech ġie arrestat l-4 kmieni filgħodu fuq il-jott tiegħu wara li ġie interċettat mill-Forzi Armati ta' Malta fuq il-baħar viċin Pembroke meta allegatament prova joħroġ mill-pajjiż. Wara sigħat ta' interrogazzjoni Yorgen Fenech qabel skadew l-ewwel 48 siegħa ingħata l-police bail taħt superviżjoni stretta tal-pulizija. U wara ġie arrestat il-ġimgħa filgħodu, fejn apparti interrogazzjonijiet fil-kwartieri ġenerali, il-ħidma tal-pulizija kienet iffukata wkoll fil-Marina ta' Portomaso, fejn fil-preżenza ta' Yorgen Fenech saru tfittxijiet fil-jott tiegħu, wara li mbagħad reġa' ttieħed lejn id-depow tal-pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.